Fil-Partit Nazzjonalista ma jeżistix aptit li jsir rapport tat-telfa b'deputati tal-partit jiddikjaraw għal mistoqsijiet ta' One News li dan hu irrelevanti jew mhux priorità. Wara t-telfa elettorali fl-2013 il-Partit Nazzjonalista kien ħatar kummissjoni biex tanalizza x'kien wassal għat-telfa elettorali u ħarġu b'rapport dettaljat. Ħafna jikkritikaw lil kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għax ma tax kasu jew għamel bil-maqlub. B'hekk din id-darba donnu li lanqas burdata li jsir rapport ta' analiżi simili m'hemm. Il-President tal-Kumitat Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista Carola Aquilina iddikjara b'mod ċar ħafna li m'hemmx għalfejn isir rapport simili. Għandu jsir rapport tat-telfa bħalma sar f'każi oħra? Le. Għaliex m'għandux isir? Anki Claudio Grech li ħafna jissostnu li jum ħajjar jikkontesta l-kariga ta' kap ma jaħseb li hemm il-ħtieġa ta' rapport simili. Isirx rapport jew le fil-verità ma naħsibx li xi ħaġa daqshekk rilevanti f'dan l-istadju. Fil-waqt li d-deputat Herman Schiavone kien ċar li din mhux priorità. Ħanejlek ara, jiena naħseb li il-partit għandu prioritajiet oħra, ġifieri għaddej minn proċess ġdid jiena ma nara xejn ħażin li jsir wara li ovvjament jiġġedded il-partit issa x'forma jieħu. Fil-rapport tat-telfa mhux priorità bħalissa. Lejna naħseb li bħalissa l-priorità hija li nġeddu l-partit. Dwar in-nuqqas ta' rapport tat-telfa kummenta l-eks Ministru Michael Falzon li fil-kolonna tiegħu fil-Malta Today innota kif il-partit għaddej b'eżerċizzju fejn qed jipprova jitfa' fuq l-elettorat, it-telfa elettorali. Innota kif din id-darba l-partit lanqas l-intrigu li jaħtar kummissjoni biex tanalizza għaliex il-partit sofra telfa umiljanti oħra. Falzon jinnota wkoll kif fil-waqt li Busuttil irriżenja minn kap tal-partit qed jeżerċita ferm iktar poter minn kemm ikun mistenni minn leader caretaker. Referenza ta' caretaker leader li meta saret fil-grupp parlamentari nazzjonalista Simon Busuttil ħalih u reaġixxa b'mod isteriku.